La esperanza cristiana It-tama nisranija hija rigal minn Alla li timlilna ħajjitna bil-ferħ u llum neħtieġuha bil-kbir. Id-dinja għandha bżonna ħafna. Cuando no sabes si mañana vas a poder. Meta ma tafx jekk għadha tistax titma' lil uliedek jew jekk dak li tistudja u x'se jippermettilek issib ġob tajjeb, faċli taqta' qalbek. Buscar la esperanza. Fejn se nfittxuha it-tama? Es un ancla. It-tama hija ankra li tixħet il-baħar bil-ħabel biex tintrabat max-xatt. Y nosotros tenemos que estar Hemm bżonn nintrabtu mal-ħabel tat-tama, nintrabtu sew. Ayudémonos Ejjew ngħinu lil xulxin niskopru din il-laqgħa ma' Kristu li jagħtina l-ħajja u nitilqu fi vjaġġ bħala pellegrini tat-tama biex niċċelebrawha din il-ħajja la vida. u li nieħdu sehem fil-ġublew li ġej u għal-livell li jmiss ta' dik il-ħajja. Jum wara l-ieħor ħanimlew ħajjitna bid-don tat-tama li Alla jagħtina u permezz tagħna ejjew inħalluh jasal għand kull min qiegħed ifittxu. Tinsewx, it-tama qatt ma tqarraq bina. Oremos para que el próximo Nitolbu jubileo sabiex dan il-ġublew isaħħaħ il-fidi tagħna jenna narfu lil Kristu l-xoxt fil-qalba ta' ħajjitna u jagħmilna pellegrini ta' tama nisranija. peregrinos de la esperanza cristiana.